Din hija l-ewwel taħdita fis-sensiela tat-Tradizzjoni Orali għal dan is-semestru. Bdejna s-sena l-oħra kien ikollna bejn wieħed u ieħor waħda fix-xahar. Dan huwa proġett li hemm numru ta' nies involuti fihom. Fih hemm Dr. Adrian Grima u Professur Manuel Mifsud li llum sfortunatament ma stgħux ikunu magħna. Ma mbagħad hemm nies oħrajn bħal Giusy Gatt, Janika Xkembri Fava, Marlin u Rita Saliba u nies oħrajn li kontribwixxu għal proġett. Illum għandna taħdita speċjali xek taħdita fuq it-taqbil tat-tfal. Ħadd tippreżenta Rebecca Vella li hija studenta gradwata friska xek il-ġimgħa l-oħra meta gradwajtu sewwa. Rebecca hija studenta tal-Malti għadik spiċċat il-kors fil-Malti Unuri u ma xebatx issa tkompli tistudja għal-masters, Masters in Teaching and Learning, biex tilħaq għallima tal-Malti. Illum ħatkellimna fuq it-taqbil tat-tfal. Il-varjazzjoni fit-taqbil tat-tfal hija t-teżi li ġiet preżentata miegħi fil-Baċċellerat tal-Arti biex nagħtikom idea x'kien li wassalni biex propju nibda nagħmel teżi fuq dan is-suġġett minn dejjem xtaqt li nagħmel teżi b'relazzjoni mat-tfal. Għal-bidu kelli l-idea li nagħmel teżi fuq il-lob tradizzjonali Malti tat-tfal, issa meta bdejt ir-riċerka tiegħi rajt li teżijiet fuq dan l-aspett kienu ġiġa saru u kien hemm numru vast. Allura, meta komplejt infittex, bad kodba differenti ta' tfal, bdejt niltaqa' ma' ħafna taqbil ta' tfal. U meta bdejt naqbad kodba differenti, bdejt nara li kull taqbila dvarja minn oħra f'diversi kodba, jiġifieri jien kelli ħsieb li taqbila tiżisti verżjoni waħda biss. Iżda meta bdejt inkomplejt bir-riċerka tiegħi bdejt nara li it-taqbil varja. Allura flimkien ma' tutur tiegħi Dr. Michael Spanjo ħadna d-deċiżjoni li propju għandi naqbad dan is-suġġett fuq il-varjazzjoni tagħhom stess. Huwa suġġett ġdid ġifieri ħadd ma kiteb fuq kien, allura qed li jkun ta' interess kbir kemm għalija u kif ukoll għal min hu interessat f'dan is-suġġett. F'din it-taħdida se nkun qed ngħid x'inhi taqbila, il-karatteristiċi taqbila u dak kollu li għamilha, xogħlijiet dwar it-taqbil ta' tfal, l-istudji marbutin mat-taqbil Malti, ħanitkellem imbagħad bil-metodu li użajt biex inkun nista' nwettaq l-esperiment tiegħi li għamilt mal-parteċipanti biex inkompli nsaħħaħ l-istudju tiegħi u kif ukoll id-diffikultajiet li jiena ltqajt magħhom tul it-teżi tiegħi, speċjalment waqt li kont qed nagħmel l-intervisti. Apparti minn hekk se nkun qed nitkellem fuq ir-riżultati u xi taqbil li ntuża fl-esperiment. L-introduzzjoni. Mela l-għan tat-teżi tiegħi kien li nistħarreġ il-varjazzjoni fit-taqbil ta' tfal, issa jiena biex inkun nista' insaħħaħ it-teżi tiegħi rid bil-fors nagħmel intervisti biex minn 3 lokalitajiet differenti biex nara x'jistħarġu minn dawn il-lokalitajiet. Ġifier bejn it-3 lokalitajiet magħżuna, il-parteċipanti nfushom u kif ukoll mill-kodba li jiena użajt li minnhom ħadd il-ġabra ta' taqbil li użajt fl-intervisti. Issa l-għanijiet intlaħqu billi saret ġabra ta' taqbil minn diversi kodba u għatta intervisti li għamilt ma' 3 irruħ minn dawn it-3 lokalitajiet. X'inhi taqbila? Hija ferra ta' tradizzjoni orali li tikkonsisti minn atta versi li tipikament jingħaddu jew jitkantaw mit-tfal jew l-tfal għal gost inkella waqt xi logħba. Eżempju. Ta' taqbila li tagħti gost, għajma żaqqi kemm tuġani, kilti l-għeneb mhux misjur, iddendilt mal-kannizzata qisni kelb tal-kaċċatur. U mbagħad insibu wkoll xi taqbil assoċjat ma' logħba, eżempju dawra durella, qasba żigarella, ċof tal-bellux, ċaqċaqilu lill-arus. Għaxxa għax missieru għamel kaxxa, mela 1, 2, 3. Hekk kif qedtilkom bil-forsi tinsemmi l-karatteristiċi biex inkun nista' nsaħħaħ l-argument tiegħi. Ovvjament kull karatteristika hija importanti u għalhekk ma stajt kważi nevita l-ebda karatteristika li bija tifforma taqbila. Issa kull taqbila tvarja b'mod separat skont l-istil, is-suġġett, it-ton u kif ukoll it-tema tagħha. Hija mżewqa b'numru ta' karatteristiċi u ħafna drabi dawn ikunu jirriflettu it-tradizzjoni tal-post. Minħabba l-aspett ġeografiku tagħhom u għalhekk juru biċ-ċar minn fejn ikunu ġejjin ħafna drabi. Eżempju kelli każijiet fejn it-taqbila ċetta fuq fiċetta, l-imġar, il-lokalità tal-imġar, ħadd minnha ma kien jaf biha, iżda mbagħad sibt in-nadur u l-qrendi li kienu jafuha sew. Ġifieri dik kienet xi ħaġa ta' interess. Il-karatteristiċi l-iktar importanti f'dan is-suġġett huma r-rima, il-vokabularju u l-allitterazzjoni.
Ir-rima kienet l-aktar karatteristika li tiġbed l-attenzjoni ta' tfal mal-ewwel li jisimgħuha. Apparti li tiġbed l-attenzjoni, taqbila jisikwit magħmula minn rimi differenti biex tingħoġob meta l-lingwa mqarma tagħmel sens. Issa ħafna drabi t-taqbil ikun jinkludi rima alternata, rima mbewsa u rima interna. Eżempju ta' rima alternata nsibuha f'ajma zaqqi kemm tuġani. Ajma zaqqi kemm tuġani kilti l-għeneb mhux missjur, id-dendilt mal-kannizzata jisni kelb tal-kaċċatur. Qed naraw għandek tuġani bat missjur li taqbel ma' kaċċatur u kannizzata. U rima mbewsa, dawra durella, qasba zigarella, ċof tal-bellux, ċaqċaqilu lill-arus. Għaxxa missieru mastru daxxa mela 1, 2, 3. Durella taqbel ma' zigarella, bellus taqbel ma' arus, għaxxa ma' mastru daxxa u l-aħħar vers. U rima interna jiġifieri rima tinsab fi għannifisa. ċetta furfiċetta, l-arus tagħha parrukkier għatala xara kollu ħallila l-frendza ta' qoddim. Il-vokabularju. Kull taqbila magħmula minn kliem mill-aktar sempliċi li ħafna drabi ma jkunx jagħmel sens waħdu iżda mbagħad maqut fit-taqbila tinħoloq il-rima u kif ukoll tifsira. Eżempju, diri diri dembi, il-qattuż grif li dembi, dembi ravju, saħħa sinjura, għada jkonna t-tiġ bil-laħam u t-tiġiġ fraw li bit-sokkor pastizzi bis-summin. U Anġlu Bellu, saqajh tal-firdi ferru, saqqu tar-rix meta jorqot ma jbatix. Il-kliem jew frażijiet pardiri, durella, banni, bannozzi, il-Madonna fuq rasi u dembi ravjul huwa propju moħluq, ħafna drabi jkun moħluq minħabba rima. Eżempju, durella biex taqbel ma' zigarella. It-tfal iħossuhom konfidenti jgħidu dan it-taqbil minħabba li l-vokabularju huwa wieħed ħafif ikollhom ħsieb dirett u kif ukoll ftit versi. L-allitterazzjoni. Din il-karatteristika tgħin l-itfal tul it-tagħlim tal-qari, it-teknika li toffri repetizzjoni tal-istess ittra biex bekk tinħoloq rima li tagħti gost lil widna. Din it-teknika tidher mod ċar versi ta' taqbiliet bħal pizzi pizzi kanna, banni bannozzi, dawra durella u diri diri dembi. Insibu wkoll karatteristiċi oħrajn importanti fit-taqbil bħall-assonanza. It-taqbil tal-vokali bejn kelma u oħra anke jekk ma jkunx hemm rima assoluta fis-sillabi jew konsonanti tal-aħħar. Skont Giuseppe Kuti toffri xeff fil-ħoss meta fir-rima jaqblu l-vokali u ma jaqblux il-konsonanti. Eżempju, Nanna Kola mur l-iskola bil-kabozza u bil-barjola. Nanna Kola mur l-iskola sfenzifna mas-sinjora. U paċi kulaċi il-Madonna fuq rasi, Kristu fuq l-artal qed ibierek it-tfal żgħar. L-onomatopea tirrappreżenta tiġbieħ ta' dak li tirreferi għalih. Kuti jistqar li hija anotazzjoni bil-ħoss tal-kliem tal-oġġett rappreżentat. Ħoss li jiġbed l-attenzjoni tat-tfal. Pereżempju fit-taqbila żunżana ddur id-dur, l-onomatopea tidher ċara fl-aħħar 3 kelmiet repetuti, żin żin żin. Iż-żunżana ddur id-dur fuq il-bejt tal-kaċċatur meta tasal taħt il-mina tagħmel żin żin żin. Il-karattri fit-taqbil. Mela kull taqbila ħafna drabi jkollha xi karattri jew inkella karattri, numru ta' karattri marbutin magħha. Permezz ta' dawn il-karattri, it-tfal jistgħu jiżviluppaw il-personalità tagħhom u kif ukoll l-immaġinazzjoni. Il-karattri fit-taqbil Malti ta' tfal jistgħu jinqasmu kważi f'żewġ kategoriji, għandek in-nies u kif ukoll l-annimali. Issa nsibu in-nies insibu dawk referenza lihom b'isem u kif ukoll bla isem. Dawk bl-isem bħal ċetta, Paċek, Johnny, Jonta u Katarin. U bla isem il-kaptan, il-mastru daxxa, l-kaċċatur, il-papa. Waqt li annimali bħal żunżana, Nanna Kola, l-ġurdien u l-qattus. Il-mużika fit-taqbil. Kważi din hija karatteristika importanti ħafna għaliex ħafna drabi taqbila tittingħad bil-fors bil-mużika. Anke meta kont qed nagħmel l-intervisti rridu jkantaw, ċertu parteċipanti rridu jkantaw biex propju jiftakru kif għandha tingħad it-taqbila għaliex imbagħad bdew jitfixklu fil-fatt. Issa l-mużika hija mod kif it-tfal jiġu esposti għal varjetà ta' gosti, kuluri u sejjes differenti. Il-kantalina ħafna drami hija propju dik li tagħmel taqbila. Permezz tal-kantalina jinħoloq ritmu bekk tinġbed l-iktar l-attenzjoni tat-tfal u tagħti gost meta tingħat. Mingħajr at-taqbil jafqas tkun tagħmel sens. Eżempju, għandna il-taqbila ġeġew oħra żgħira u issa ħansemmalkom recording li jien għamilt stess waqt l-intervisti ma' mara mill-qrendi ta' 66 sena.
Min taslim mal-mar samxu, il-kaptan bil-pipa falqu, ixrid jitbas bimedveri bil-bassili. Għamlu karta. Di kienet bditi li b'mod normali, iżda mbagħad ma setax tkompli, għattela kan taħħilu, fil-fatt xi kultant kienu kun aħjar. Ir-repetizzjoni. Ir-repetizzjoni tgħin l-itfal jitalmu iktar malaj bekk jiftakru taqbil aħjar minn kwalunkwe form oħra tal-letteratura, hija teknika li tħeġġeġ l-itfal jitkellmu bekk jaslu biex jipparteċipaw iktar. Aspett li għamel parti mill-lok tal-lingwa. Eżempju, Johnny Ġonta fimnieħru għandu ponta miex musmar naqarilu id-dundjan. Dak is-simbolu li jinsab quddiem id-d, il-konsonanta d, użajtu tul it-teżi tiegħi minħabba numru ta' sillabi fil-vers li qed jirrappreżenta peress li vokali tal-leħen normalment ma nikdbuwix iżda għamiltu minħabba li fit-taqbil kien qiegħed jingħad. U taqbila 1, 2, 3, paċik qabeż mit-tieqa ġie fuq blata kisser il-patata, ħaduh l-isptar biex jitatta bil-liżar, ħaduh l-azzaret biex jiddobba sul farina, ħaduh l-abatija biex jitallem litanija, ħaduh il-kapuċċini biex jitallem iċ-ċombini, sakruh fis-sagristija u beda jikbi daqs tarbija. U kif ukoll it-temi rikorrenti. Kull taqbil għandha tema marbuta magħha, ovvjament it-taqbil ta' tfal normalment ikollhom tema li ikunu kif tgħid isek ikunu frekwenti fil-ħajja ta' tfal. Fil-każ tat-taqbil ta' tfal ikunu meħudin mid-dinja ta' tfulija. Fosthom it-temp, l-iskola, l-annimali, il-kuluri, il-familja, r-reliġjan u kif ukoll il-lob. Apparti il-karatteristiċi fit-taqbil ta' tfal, jiena wkoll tkellimt fit-teżi tiegħi dwar xogħlijiet li saru. Fis-sena 1975 bdew jinkitbu numru ta' xogħlijiet dwar it-taqbil Malti minn diversi awturi differenti jgħidilna Kassar Pulicino. Issa jiena fl-istudju tiegħi tajt deskrizzjoni ta' xi xogħlijiet li ġabru t-taqbil tradizzjonali, dawn ix-xogħlijiet jiena użajthom biex minnhom ħadd it-taqbil li mbagħad eventwalment użajt fl-intervisti tiegħi, ġbart madwar 30 taqbila minn 4 kotba differenti, l-istudji marbutin mat-taqbil Malti, semmejt kemm kotba u kif ukoll teżijiet, u xi siti elettroniċi iktar riċenti li fihom nistgħu nsibu din il-ġabra ta' taqbil u għannijiet ta' tfal. Il-ġabra ta' taqbil tradizzjonali. Jiġifieri issa ħankun qed nitkellem fuq ix-xogħol li jiena minnhom ġbart in-numru ta' taqbil. Il-maġġoranza tal-kotba jinkludu ġabra tal-istess taqbil iżda b'diversi varjanti. Dan juri li l-mira ta' kull ktieb hija differenti u bekk hija mmirata għal kull tip ta' etajiet varji. Il-kotba li semmej f'din is-sezzjoni huma Maltese Shefolk Slider ta' Berta Irk, mill-folklor Għawdex ġabra tagħna u taqbil folkloristiku ta' Anton Attart, Doremi kantu lob ta' tfal Maltin ta' Viktor Fenek, lob taqbil u ġigarelli ta' tfal Maltin ta' Guido Lanfranco, u taqbilit Maltin għal-gbar u għazzar ta' Kit Mejale tal. L-aħħar 4 kienu propja dawk li jiena l-intervisti tiegħi. Il-ktib Maltese Shefolk Slider huwa ktib Ġermaniż miktub minn Berta Ilk, dan il-ktib it-titlu bil-Malti jfisser għannijiet folkloristiċi Maltin. Jinkludi fih madwar 400 taqbila u għanja Maltija li ġew tradotti bil-Ġermaniż. Skont Kassar Pulicino din hija l-akbar u l-aħjar ġabra tal-għana Malti li qatt saret. Ilk kienet ġabret madwar 500 taqbila li kienet semet minn nies differenti tmur iż-żmien tagħha Malta. Issa hi għażlet biss 400 għaliex dawk kienu l-iktar relatati ma' suġġett li kienet qed tistudja fuqu. It-taqbiliet li nsibu f'dan il-ktib mhumiex speċifikament relatati ma' tfal, iżda xorta waħda nsibu xi wħud li għamilt użu minnhom jiena fl-esperiment li wettaqt. Il-ktib mill-folklor ta' Għawdex ġabra tagħna u taqbil folkloristiku huwa miktub minn Anton Attart huwa jsejjaħlu materjal folkloristiku li nġabar f'Għawdex huwa ktib mimli taqbilu għana u kull kapitlu huwa dedikat għal tema partikolari. Insibu taqbil relatat ma' numri, l-ismijiet tan-nies u l-postijiet għawċin. B'kuntast ma' ġabrit l-oħrajn dan il-ktib ma' jinkludi l-ebda stampa u mill-format tiegħu jiġbed iktar qarri adulti mill-itfal għax normalment dawk li jkunu mirati għat-tfal normalment ikunu mimlijin stampi u kuluri. Il-ktib lob taqbil u ġigarelli ta' tfal Maltin
ta' Guido Lanfranco huwa ktieb li jiena imxejt miegħu tul it-teżi tiegħi għaliex propju it-teżi tiegħi huwa propju bbażat fuq dak li jgħid Lanfranco f'dan il-ktieb partikolari. F'kelma waħda l-varjanti li tkun taqbila jista' jkollha. Issa Lanfranco argumenta li peress li taqbila tkun imxiet minn ġenerazzjoni għall-oħra din tgħaddi minn żvilupp u bekk jaslu biex jirriżultaw il-varjazzjonijiet. Huwa jsemmi 49 taqbila differenti, il-kitba spinġija u irtatti involuti huma kollha mudelli tal-awtur. Apparti minn hekk għat-taqbila ċettina u Katarin ġibtlek Lampuka, Lanfranco joffli melodija meħuda mir-recording tiegħu u mużika transkitta minn Anna Borġ Cardona. Fil-fatt kien l-unika ktieb li sibt li offra din it-tip ta' mużika. Il-ktib taqbil Maltin għal-kbar u għażżar huwa ktib magħmul minn numru ta' studenti iddedikat li attendu l-kulleġġ ta' St. Edward, ġabra ta' 60 taqbila maħluqa apposta tfal ta' bejn l-4 u 8 snin. Kull taqbila hija miġbura skont it-tema partikolari u monija bi stampi koloriti. Dawn huma żewġ paġni nsibu f'dan il-ktieb. U din hija meħuda mill-ktieb ta' Doremi ta' Viktor Fenek li kien ukoll wieħed mill-kotba li jien użajt għat-teżi tiegħi. Apparti xogħlijiet jiena wkoll semmejt fit-teżi tiegħi s-siti elettroniċi, din hija tabella, dawn kollha semmejthom fit-teżi tiegħi. Xi wħud minnhom huma iktar jinkludu iktar ġabra ta' taqbil oriġinali. Id-differenza bejn ġabra ta' taqbil tradizzjonali u dawk oriġinali huwa dawk tradizzjonali nkunu ntirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra permezz tal-fom u ħafna drabi ma nkunux nafu minn kitibhom, waqt li dawk oriġinali nkunu nafu l-awtur tagħhom minnu. Ġifieri dik hija l-unika differenza, iżda kważi l-oriġinali tant kemm huma popolari li nistgħu nqisuhom daqs dawk tradizzjonali. Din hija stampa waħda mis-siti elettroniċi li nsibu taqbil wanniet ta' Tony Patch. Fil-fatt huwa jqassam it-taqbil f'temi separat u jagħmilha ħafifa għall-istudent biex ikun jista' jsiba, jista' jismagħha, jista' jkantaħħa u kif ukoll idoqqa jew ikanta. U kif ukoll il-paġna ta' Facebook ta' Kelma Kelma joffri album bl-isem Kliem It-Tfal fejn insibu numru ta' taqbiliet differenti u kien propju wkoll wieħed minn dawk li semmejt jiena fit-teżi tiegħi. Fonsul Fenek huwa protagonist li ma stajtx ma nsemmix fit-teżi tiegħi, jinkludi għana riċenti ta' tfal mhux tradizzjonali. Fonsul Fenek huwa l-protagonist ta' kanzunetta bil-Malti popolari ma' tfal, flimkien ma' sħabu Lola Nanna Kola, Miċċu l-Qattus u Benna l-Baqra li l-koll għandhom il-kanzunetti tagħhom fuq is-sit. Issa l-kanzunetti jinstabu wkoll fis-sit elettroniku YouTube. Il-karattru Fonsul Fenek jirrappreżenta l-figura tat-tifel fil-ħajja reali li qed igawdu t-tfilija tiegħu, rappreżentazzjoni ta' tfal fil-ħajja tal-lum. Apparti il-kanzunetti f'dan is-sit elettroniku wieħed jista' jsib filmati u stejjer relatati. Ġabra ta' taqbil oriġinali. It-taqbil tradizzjonali intiret permezz tal-fom kif ġiġa għattilkom. Issa t-taqsima li ġejja titratta taqbil li nkiteb oriġinarjament minn diversi awturi. Dawn l-awturi kitbu kodba tfal b'taqbil fuq temi differenti li ħolqu huma stess. Uħud minnhom tant saru famużi fost il-kbar u iżżar li kważi tista' tqishom parti mit-tradizzjoni orali tat-taqbil. Il-kodba li jiena semmejt fit-teżi tiegħi jinkludu fosthom ġabra ta' Wart li nkiteb fl-1934 minn Emanuel Benjamin Vella. Huwa ktieb magħmul mill-poeżiji ta' Kuxkir innifsu u huwa poeżiji miktubin għat-tfal li tant kienu għadhom popolari li faċilment jistgħu tqis daqs li kieku huma tradizzjonali. Eżempju l-bewsa tan-Nanna u l-kiteb ta' Tonino. Fl-1958 inkiteb il-ktieb Ġismin Aħmar ta' Marjanu Vella, sa minn dejjem kellu x-xewqa li jikteb ktieb b'ġabra ta' poeżiji b'dedikazzjoni li tfal u liż-żgħażagħ. Vella kellu l-kapaċità li jżeffen il-vers b'daqqa meqjusa u li għafi sens jaħsib miħor b'sena kbira. Eżempju, fl-istessin il-poeżija Ġismin Aħmar. Il-bewsa tan-Nanna, waqt li Tonino kien qed jaqrab qattuż ma' ġembu kerb daqs naqra daħlet in-Nanna nkiss u tagħtu bewsa ma kif imiss. Il-ktib Dawra Durella inkiteb fl-1972 minn Trevor Zara, ktib li inkludi poeżiji miktubin minn Zara nnifsu li l-koll jitrattaw iż-żmien ta' tfulija. L-użu tal-kuluri u l-istampi f'dan il-ktib għenu biex tinġibet l-attenzjoni ta' tfal. Eżempju, is-siġra tal-miliet u l-annimali.
Is-sensiela ta' kodba Pizzi Pizzi Kanna, Onġi Onġi Onġella u Laqtu Xiber inkitbu fl-1978 minn Karmel Kawki. Dawn it-tlet kodba jinkludu ġabra ta' poeżiji miktubin minn Karmel innifsu b'dedikazzjoni għat-tfal. Kawki inkludi stampi bla kulur f'dawn it-tlet kodba bl-iskop li tfal ikunu jistgħu jisbawhom kif iridu u għalhekk jiservu bħala kodba ta' tpenġija. Il-ktieb ta' Mary Pooley, Inħobb Nanni Anja Ħelwa, inkiteb fl-1980. Pooley mxiet fuq l-istess passi ta' Zara fejn tidħol l-oriġinalità rigward it-tpenġija u wieħed jista' jsib madwar 31 anja li kollha jesprimu temi li jikkonċernaw it-tfolija u aspetti bażiċi tal-ħajja li tfal jiltaqgħu magħhom matul dan il-perjodu. Apparti x-xogħlijiet jiena tkellimt ukoll fuq l-istudji marbutin mat-taqbil ta' tfal. Issa din is-sezzjoni fit-teżi tiegħi jinqassamta fit-tnejn għandek il-kodba u kif ukoll it-teżijiet kemm dawk antiki u kif ukoll iktar reċenti. Il-kodba li semmejt fit-teżi tiegħi kienu Studies in Maltese Folklore ta' Giuseppe Castar Pulicino li nketeb fl-1992. F'dan il-ktieb Pulicino jitkellem fuq aspetti differenti tal-folklor Malti u jiddedika kapitlu lit-taqbil Malti bl-isem ta' Maltese Children's Rhymes. Huwa jiffoka fuq taqbil rigward ma' tfal ta' età ikbar u mhux ta' ħnin. Dik kienet xi ħaġa li jiena fit-teżi tiegħi jrid tinżomm f'moħħi. It-taqbil li għażilt biex inkun nista' kemm fl-intervista u kif ukoll inkludejt fit-teżi ġenerali ma jrid bil-forsi ikun taqbil ta' tfal. Biex ngħidilkom il-verità daħħalt taħnina waħda biss li kienet fil-ktieb tal-An Franco li ħassejt li għandha tkun parti mit-teżi tiegħi u anke jiena xtaqt, Orqod binti orqod. Iżda kienet l-unika waħda li jiena ġifieri inkludejt fit-teżi u fil-fatt li assumejt li l-parteċipanti wkoll kienu ħajkunu jafuha. Il-ktieb Maltese Oral Poetry and Folk Music inkiteb minn Giuseppe Castar Pulicino u Charles Camilleri fl-1998. Il-ktieb jinqasam fit-tnejn, l-ewwel taqsima miktuba minn Castar Pulicino hija bbażata fuq il-mużika folkloristika Maltija u l-istorja tal-għana. Waqt li fit-tieni taqsima Camilleri jitkellem fuq it-tipi ta' għana differenti u sfin Malti. Camilleri offri diversi noti mużikali u fost din il-mużika nsibu xi taqbil Malti. Mill-banda l-oħra, Castar Pulicino jitkellem fiktar dettal fuq taqbila partikolari dik bl-isem ta' Banni Bannozzi. Issa Banni Bannozzi fuq jgħid li this jingling sort of rhyme has its close counterpart in Sicily, where the first and third lines of the verse bear a close resemblance to the Maltese text. Li qed jgħidilna huwa li l-verżjoni bil-Malti għandha similitarijiet tagħha minn dik il-verżjoni bl-Isqalli. Issa bil-Malti tingħad b'dan il-mod, Banni Bannozzi ġejjed ta' ġej bil-pastizzi u bil-ħabtejn kollox għall-isem tifel jew tifla u għall-isem ieħor xejn. It-teżijiet li jiena semmejt fit-teżi tiegħi kienu ta' Giuseppe Castar Pulicino folkloristika li nkiteb fl-1972 minn George Mifsud Kirkop. Kirkop jiddedika teżi biex juri kemm Castar Pulicino kien u għadu bniedem importanti fejn jidħol l-aspett tal-folklor. F'taqsima 5 tal-istudju huwa jitkellem fuq il-folklor ta' tfulija u fiha jingħad dak kollu li għandu x'jaqsam mal-letteratura orali b'relazzjoni ma' tfal. Letteratura Maltija tfal volum 4 inkitbet minn Entri Spitericini fl-1991. Parti kbira mit-teżi ta' Spitericini tiffoka fuq it-taqbil u l-għana Malti għall-iskontu din it-tip ta' letteratura orali kienet il-bidunet tal-poezija ta' tfal. L-awtur jagħmel ġabra kbira ta' taqbil u jqassamhom taħt diversi taqsimiet. Skont it-temi li jittrattaw fosthom it-taħnin, it-taqbilit tal-iskola, it-taqbilit sagri. It-teżi Banni Bannozzi inkitbet fl-2007 minn Dajem Marimizzi. Hija tkomplija ma' dak li kiteb Spiteri fl-1981 u f'dan l-istudju ntwera l-użu tat-taqbil tradizzjonali Malti fl-edukazzjoni u bekk jinkludi ġabra wkoll ta' diversi taqbiliet. Din il-ġabra ntużat minn Mizzi waqt lezzjonijiet tal-Malti u l-mużika ma' klassijiet tat-tieni sena fil-primarja. It-teżi tal-im tal-lingwa permess tat-taqbiliet Maltin inkitbet fl-2011 minn Ruth Gilles u Roberta Grek. Issa l-għan ta' din it-teżi kien li analizzaw l-effett li propri ħalli t-taqbil Malti meta jintuża fit-talim tal-lingwa. Il-ġabra ta' taqbil Malti li għamlu użu minnu ġabuh mill-ktieb Taqbilit Maltin għal-kbar u għazzar ta' kit meqal etal li jena użajt ukoll għat-teżi tiegħi. Mela, ir-riċerka bħala riċerka użajt dawk il-kodba. Iżda biex inkun nista' nwettaq u nsaħħaħ it-teżi tiegħi jiena bil-fors kelli nippjana xi tip ta' metodoloġija u fil-fatt bħala metodoloġija jiena użajt kwestjonarju.
Issa, it-tlet lokalitajiet magħżula għal dan l-esperiment kienu il-Qrendi, l-Imġar u n-Nadur. Issa żilt dawn it-tlet lokalitajiet bir-raġuni li l-koll huma marħula Maltin relattivament imbeda minn xulxin u kif ukoll id-dialett Malti għadu preżenti sew fihom. Issa ddeċidejt li minn kull lokalità nintervista madwar 10 persuni, ġifieri b'kollox 30 persuna. Dawn il-parteċipanti rridu bil-fors ikunu indaħla fl-età għaliex huwa propju dawn in-nies li jkunu mitla tat-taqbil tat-tfal. Dawn in-nies fi żmienhom fit-tfulija tagħhom din it-tip ta' tradizzjoni orali kienet għadha popolari immens. Meta provajt nintervista lil xi ħadd li kien inqas fl-età ma kienx ħajrnexxiel għaliex forsi ikun hemm min ikun jaf ċertu taqbil, iżda jiena peress li staqsejt madwar 30 taqbila jridu jkunu jafu numru sostanzjali. U fil-fatt kienu parteċipanti għalu l-istess fl-intervisti tagħhom li taqbil kienu jingħat lilhom mingħand qrabathom kif ukoll kienu jużaw huma stess waqt il-logħb ta' tfal li kienu jilagħbu ma' sħabhom. Lil kull parteċipant qed l-ewwel vers tat-taqbila biex inkun nista' l-ewwel net nurih għall-imtaqbila qed nirreferi u fl-istess innejnu sakemm jibda. U kull intervista ħadet madwar 20 minuta. Bħal kull studju affaċċjajt quddiem wiċċi numru ta' diffikultajiet, diversi informanti li ħadu sehem kienu konxi aktar minn oħrajn li jiena kont qed nirrakordjahom. Forsi minħabba dan il-fatt bdew jistħu u anke xi kultant jitfixklu għaliex ikunu jafu li forsi ħajkun hemm xi ħadd aktar quddiem li ħajkun qed jismagħhom, allura dik kienet qed tkun xi ħaġa li baqgħet dejjem f'moħħhom. Kien hemm drabi fejn bdew jitfixklu jew anke jinsew xi taqbil li jkunu ħajejduli. Issa l-irġiel ma kinux ħajkunu daqshekk tajnuna f'dan l-esperiment. Jiena fil-bidu tal-istudju tiegħi fil-fatt li d-Doktor Spanjol kont qed li nixtieq ninkludi kemm irġiel u kif ukoll nisa għax qed forsi l-varjazzjoni tikber iktar. Iżda meta ġejt biex nintervista l-irġiel minn lokalità partikolari, fil-fatt problema kbira xi mort biex insaqsihom ħanara jirnexxilix, għaluli mal-ewwel li aħna ma rridux nagħmlu parti ġifieri mill-istudju tiegħek. Issa kon naf li jafuhom għax beda jgħidhom iżda ma għamili li ċara u allura qed iktar żammejt f'moħħi li forsi n-nisa peress li huma stess kienu jgħiduhom lit-tfal tagħhom qed forsi jkunu iktar mitla ta' dan it-taqbil iktar milli jkunu l-irġiel. Provajt kemm il-darba, provajt f'lokalitajiet oħra forsi nara niltaqax ma' xi oħrajn li jistgħu jgħinuni iżda xejn. Allura ħadd deċiżjoni mill-bidu li aħjar inkludi nisa biss fl-intervisti. Sibt għajnuna kbira minn nisa f'kull lokalità u ma sibt l-ebda problema biex nintervistahom, anzi ġejt milquha ħafna. Dak kien li wassalni biex niddeċidi li l-esperiment tiegħi jinkludi parteċipanti nisa biss. Il-memorja ta' xi wħud mill-parteċipanti indaħlin sew fl-età kienet ukoll ta' problema. Ħafna drabi jgħiduli kemm il-darba smajt il-kelma insejta, konna faxi darba ma nsejta. Allura dik ukoll kienet ta' diffikultà għalija. Kelli każ partikolari ta' mara minn Nadur ta' 91 sena li ftakret kull taqbila li staqsejta iżda l-affarijiet bażiċi tal-ħajja ta' kuljum ma kienet tiftakar xejn. Fil-fatt afżawni il-familjari tagħha iżda b'mod ġifieri affaxxinanti kull taqbila li staqsejta ġifieri ftakritha. Ħafna mill-intervistati kienu jafu numru sew mit-taqbil li staqsejthom u bekk irnexxieli niġbor diversi varjanti. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar irnexxieli niġbor dak li rrid. Ir-riżultati. Fir-riżultati fit-teżi tiegħi insibu werrej li jinkludi t-taqbil kollu li staqsejt f'intervisti fi 3 lokalitajiet, il-werrej jinqasam fi 3 taqsimiet. Ġabra ta' taqbil ta' tfal, għandek dak it-taqbil assoċjat ma' logħba u kif ukoll taqbil ieħor. It-taqbil ieħor jinqasam f'żewġ sezzjonijiet. Għandek dak li ntqallili b'mod vulgari u l-ieħor it-taħnina li semmejtilkom. Semmejt sezzjoni f'din il-parti vulgari għaliex kien hemm min għaliex taqbil li jiena ma kontx qed nistenna li kien ħajjejduli li sibtu fil-ktieb ta' tfal iżda il-kliem li ntuża ma kienx adatta ta' tfal. Allura kelli mbagħad inbiddel il-pjan kollu nagħmel sezzjoni għatta apposta f'din il-parti.
Kull taqbila hija miktuba bil-Malti Standard li f'xi wħud fejn il-forma dialettali hija importanti għar-rima jew għall-assonanza. Eżempju, tintuża l-kelma emħ flok qamħ biex tirrima mal-kelma xemx fit-taqbila x-xita u x-xemx. Issa ħanurikom xi taqbil li ntuża fl-esperiment tiegħi. It-taqbila diri diri dembi kienet l-iktar popolari fost il-parteċipanti mill-qrendi, iżda f'kuntrast ma' it-taqbil ieħor li jien għamilt użu minnu fl-esperiment, din kienet waħda mill-inqas popolari. Insibuha taħt is-sezzjoni taqbil tat-tfal li ntqad mod vulgari mill-parteċipanti, għalkemm insibuha fil-ktieb tal-Franco dedikat lit-tfal fl-intervisti li għamilt ir-riżultat bħala taqbila vulgari, jiġifieri ntuża kliem mhux adattat tat-tfal. Kif ħanurikom? Fil-sinjura partikolari mara mill-qrendi ta' 69 sena għalti li b'dan il-mod. Diri diri dembi. Diri diri dembi, l-qattur diri dembi, dembi ravjula saħħa sinjura. Għada jkollna. Konnatit bil-papri u t-tiġi. Frawli bit-sokkor. Pastit s-summi. Umbat mara oħra mill-qrendi ta' 65 sena għalt li diri diri dembi, il-qattus idur ma dembi dembi tarriġ biex inkakki ma mbatix. Issa propjament ħalti ta' ma taqbila oħra. Għax dik l-aħħar żewġ versi jintużaw normalment fit-taqbila Anġlu Bellu. Anġlu Bellu saqajh tal-firdi ferru dembu tarriġ biex ikakki ma jbatix. Iżda ġifieri intużat dik il-kelma, parti minn hekk ħaltita ġifieri kienet diffikultà oħra ġieli ħaltu li taqbila ma taqbila oħra. Għamel xi tagħmel kienet popolari fost il-parteċipanti mġarrin b'riżultat ta' 8 verżjonijiet, 28 parteċipanta minn 30 fil-fatt kienu jafu din it-taqbila lura kienet waħda minn dawk l-iktar popolari. 7 mġarrin qablu fuq din il-verżjoni. Għamel xi tagħmel. ħalli jikber il-ħaxix intuħ il-moża, bil-moża tina il-ħalib. 5 parteċipanti mill-qrendi qalu naġa flok moża. Għamel xi tagħmel. Għalli dingu l-ħaxix, xil-ħaxix intuħ il-moża, il-moża tina l-ħalib. U 4 parteċipanti minn Nadur qalu verżjoni kompletament differenti. Għamel xi tagħmel. Ħalli jikber il-ħaxix għandi naġa murmureja u s-suf tagħha nagħmlu qmis. Tajjeb. Maskarattini Perlina kienet ukoll taqbila popolari fost il-parteċipanti minn Nadur, hija taqbila relatata mal-karnival, l-ewwel verżjoni hija l-istess bħalma sibt fil-ktieb tal-Franco. Ġifier għandna żewġ verżjonijiet differenti li ntqalu l-tnejn li huma minn Nadur. Maskarata Tini tini Perlina, warajk għandek xadina, għal waħda tini t-tnejn, għax inkella ntik daqtejn. Maskarattini Perlina. Għax warajk għandek xadina, minflok waħda tini t-tnejn, biex warajk ma jkollok xejn. Kelli xi wħud li kienu komuni bejn it-tlet lokalitajiet, eżempju Ninu tal-Miliet u Abeċe kienu dawk l-iktar popolari fost it-tlet irħula. L-iktar verżjoni popolari ta' Ninu tal-Miliet intqalet minn 24 persuna u 8 minn kull lokalità. Ninu tal-Miliet. Ommi għamlet il-qaqid tal-Qaslanija, Santu Rokku tat-Tiġri. L-aktar verżjoni popolari ta' Abeċe intqalet minn 18 persuna, 9 mill-qrendi u 8 mill-imġar u wieħed minn Nadur. Din naħseb kienet l-iktar taqbila qasira li kienu jafu l-parteċipanti għax il-qbija tat-taqbil qalu li kważi kollha. Abeċe l-iskutella bil-kafè. Kelli wkoll xi taqbil li rriżultaw b'taħlit ta' Malti u kif ukoll Ingliż. Eżempju taqbila ċetta furfiċetta mara minn Nadur użat il-kelma wavy, waqt li oħra mill-qrendi għalliti li bħalli kieku daqs li kieku l-oriġinali, dik it-tradizzjonali. ċetta furfiċetta, la rustaħħa parrukkil, għatara xara wavri. Uħallila ta' qoddiem. Għax kienu jisaqsuni, jaħsbu li hemm verżjoni waħda biss. Tipo tajba li qed ngħidha hekk. ċetta furfiċetta. La rustaħħa. Għatalla xara kollu ħallila ta' qoddiem. Johnny Ġonta kienet taqbila partikolari immens għaliex minn kull parteċipant li staqsejtu qalu li din it-taqbila l-unika waħda li qalu li biss verżjoni waħda, ġifieri kull parteċipant li staqsejtu kien jafa qalli biss verżjoni waħda, il-koll qablu. Fil-fatt statiex il-parteċipant qalu l-istess verżjoni, 9 mill-qrendi, 5 mill-imġar u 5 minn Nadur, u waqt li fil-kodba nsibu żewġ verżjonijiet, dik tat-tartu tal-Franco.
Ġoni ġanta Nieħru fimnieħru. għandu ponta, ponta mhux mismar, naqarilu bid-dundjan. Lanċa ġejja oħra sejra, 29 minn 30 persuna kienu jafuha, iżda mara ta' 67 sena minn Nadur kienet taf żewġ verżjonijiet, dik il-komuni u kif ukoll il-lokalizzata. Lanċa ġejja oħra sejra minn taslim għal tal-virtu. L-istudenti jifirduhom biex flimkien ma joqgħodux. Dan għal-klim tajtu kelina. Kull filgħodu malli tqum. Patri Pawli suq il-private u Barut tixbor il-flus. Mbagħad għandna wkoll it-taqbil assoċjat ma' logħba bħal Banni Bannozzi. Banni Bannozzi ġej il-Papa ġej, kollox il-Marija u l-ġonni ma ntaħ xejn. Banni Bannozzi ġej il-Papa ġej bil-pastizzi tal-ħabtejn. Kollox il-gej u l-Rebecca. Iż-żunżana ddur id-dur, din għalti li mara mill-qrendi ta' 73 sena. Iż-żunżana ddur id-dur. Fuq il-bejt tal-Kaċċatur. Meta tasal. Meta tasal il-Mertalija. Kide. Meta tasal taħt il-mina. Zin. Allura xi kultant kelli bżonn ngħinhom. Ara ġejja l-mewt għalik. Ara ġejja l-mewt għalik. Ara ġejja l-mewt għalik biex tixwik, biex taqlik. Ara ġejja din id-daqqa minn taħilek. Issa, xi kultant kelli momenti fejn taqbila għal wieli b'mod oriġinali, mbagħad żidu biċċa u mbagħad bidlu wieli kompletament. Ġifieri fit-tieni waħda qed naraw 3 versi miżjuda mal-ewwel, waqt li t-tielet waħda hija kompletament differenti. Pizzi kanda Dolores ta' Sant'Anna tal-Munita, Marfa tal-Fidda, Bandiera tal-Ħarif, Noli kanoli, nsiru għad-disin. Pizzi kanna. Dolores ta' Sant'Anna tal-Munita, Marfa tal-Fidda, Bandiera tal-Ħalib, Noli kanoli, siru għad-disin. Galletta mxarba ġol il-maħazin, il-mazzita tiswa ħabba u xelin. Aħna mhux Dolores. Pizzi kanna. Dolores la Kantler, Omo Kerreġina, Zek il-Kavaler. Bad kelli xi wħud fejn sibt verżjoni minn ktieb waqt li mill-intervista rriżultat verżjoni oħra, varjazzjoni. Eżempju, Katarin ġibtlek lampuka fil-ktieb ta' Anton Attart, tingħad Katarin ġibtlek lampuka, Katarin qabbad lin-nar, Katarin iftaħ lit-tieqa ħalli joħroġ id-duħħan, waqt li mara mill-imġar għaltili differenti. Katarin ġibtlek lampuka. Katarin kebbes. Kebbes in-nar, Katarin Iftaħ it-tieqa. ħalli joħroġ id-duħħan. L-istess ħaġa tar-rizzi waqa' l-baħar. Tar-rizzi waqa' l-baħar, tal-kaħli baqa' fil-wiċċ, tar-rizzi tala jiġri u tal-kaħli baqa' fil-qeħ. Waqt li fil-ktib tal-Franco sibta tar-rizzi waqa' l-baħar tal-imħar qabbes għalih, tar-rizzi tala jiġri tal-imħar baqa' fil-qeħ. U sinna bażinna. Erġajdili, sinna bażinna, Bajda għalik, uqgħod fejn inqedek, meta mut niġi għalik. Għalti li mara minna dur ta' 62 sena. Waqt li fil-ktib ta' Viktor Fenek sibta sinna bażinna bajda ħalib, oqgħod fil-qastrija meta mmut niġi għalik. Umbagħad kelli każijiet oħrajn fejn fi 3 lokalitajiet sibt verżjoni differenti, eżempju Dawra Durella. Mela, Dawra Durella. Sigorretla, ċof tal-bellus, ċof il-larus. Dik kienet minna dur, issa mill-Qrendi. Dawra Durella, għadda sigarella, ċof tal-bellus, ċaċa il-larus. Appa, għajna fil-kaxxa. U mill-Imġar. Dawra Durella. Abza Zigorella, ċof tal-bellus, ċaċa ilu l-larus. Issa, kif għattilkom ġiġa kelli dak it-taqbil meqjus bħala vulgari. Din kienet waħda minn dawk li kienet forsi iktar mill-oħrajn. Innannu n-nanna ġildu. L-ewwel waħda intqalet lili mill-Qrendi u l-tieni waħda n-Nadur. Innannu ġildu. Ġildu fuq seretiet, innanna waqgħet ar-rasa u innannu Innannu? rala l-pasti. Nanna u nanna ġildu, u ġildu fuq mal-faros. Nanna tikol bitmaħmaħ u nannu fil-rikna jbod. Issa l-aspett ġeografiku affettwa il-verżjonijiet li ntqalu ta' ħafna mit-taqbiliet. Ħafna drabi ir-riżultat verżjoni differenti minn kull lokalità, fl-aħħar mill-aħħar dak kien l-an tiegħi. Iżda mbagħad kien hemm xi parteċipanti li ma qablux ma dak li qalu parteċipanti oħra fl-istess lokalità.
U għalhekk ħarġu b'taqbila differenti. Insibu wkoll każi fejn parteċipant minn lokalità qabel ma' parteċipant ieħor minn lokalità oħra. Xi verżjonijiet kienu jafuhom parteċipanti ta' lokalità waħda biss, xi verżjonijiet parajma żaqi kemm tuġani u paċikulaċi sibthom il-qrendi. Eżempju xetta furfiċetta kienu jafuha parteċipanti mill-qrendi u kif ukoll min-nadur, iżda l-imġar ħadd minnhom ma qalli ċetta furfiċetta. Mbagħad issib xi verżjonijiet oħrajn, eżempju fin-nadur issib parajma żaqi kemm tuġani u paċikulaċi biss, waqt l-imġar issib il-maġġoranza tan-nies ikunu jafu pizzi kanna u lanċa ġeja oħra sejra. Oħrajn kienu mifruxa ma' 3 lokalitajiet, bħat-taqbila Dawra Durella u Għamel Xita Għamel. Varjazzjonijiet bejn il-kodba nfushom, il-maġġoranza ta' drabi it-taqbil fil-kodba kien l-istess għal dak li ntqal mill-parteċipanti fl-intervisti, ma dan mhux dejjem kien il-każ għaliex xi wħud mill-parteċipanti joħorġu verżjonijiet li kienu differenti minn tal-kodba. Issa bħala bibliografija din kienet ftit milli jien użajt tat-teżi tiegħi li wkoll semmejt f'din il-preżentazzjoni. Bħala rattaħaj, nirringrazzja lit-tutur tiegħi Dr. Michael Spanjol li dejjem kien hemm biex jigwidani matul din il-ħidma tat-teżi u kif ukoll għall-preżentazzjoni. Rattaħajr ukoll il-ħabib Tigejl lill-Aru Sluk lill-ġenituri li ħuti tal-għajnuna support kontinwu li dejjem urew fix-xogħol tiegħi mill-bidunet għax mingħajr il-kuraġġ tagħhom żgur li ma kontx nasal sawn. U fl-aħħar mhux l-inqas rattaħajr ukoll il-parteċipanti li ħadu sehem fl-esperiment tiegħi u nirringrazzjahom tal-ħin li offrewli.